Iċ-ċelebrazzjonijiet ta' jum il-Vitorja bdew b'riflessjoni dwar il-ġejjieni iktar milli nostalġija storika. Quddiem il-monument tal-Assedju l-Kbir fil-Belt Kapitali, Silvan Agius, direttur fid-dirattorar tad-drittijiet tal-Bniedem, tkellem dwar Malta illi għandna naspiraw għaliha. Dik li tant urid rieda biex tinbidel u tħaddan iż-żminijiet fil-qasam tal-antidiskriminazzjoni fl-aħħar snin, anke jekk baqa' iktar xi jsir. Quddiem l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż sostna li rridu nsawru ġejjieni fejn kull persuna tkun ħielsa li tgħix bil-karatteristiċi tagħha u mingħajr ebda biża' ta' preġudizzju jew diskriminazzjoni. Aġu spjega kif it-talba li żjed bidla u progress se tiżdied u f'dinja maġla bħal tal-lum fejn drajna li kollox u kulħadd jinsab żewġ kliks il-bogħod huwa diffiċli li l-poplu jistenna illi ssir ġustizzja miegħu f'perjodu ta' 5 snin bejn elezzjoni u oħra. Fil-fatt riċentament inqalgħu żewġ kwistjonijiet li għamu sforzi talba minn fost il-pubbliku, dik tal-introduzzjoni tal-kontraċezzjoni ta' emerġenza u l-eutanazja. Hawn nagħmel referenza għal pajjiżi oħra li għamlu dawn l-għażliet qabilna u fisser kif iridu nitalmu mill-esperjenzi tagħhom. Dan fil-waqt li nkomplu nkattru l-investiment nazzjonali fir-rispett u l-apprezzament tad-diversità sabiex għada ikun aħjar millum. Tkellem dwar id-drittijiet tan-nisa u sostna kif ir-rata baxxa ta' nisa f'poter turi li baqa' triq twila. Fl-istess ħin b'sodisfazzjon tkellem dwar lista twila ta' kisbieti li għamel pajjiżna fil-qasam ta' drittijiet ċivili. Ma naqsietx referenza għar-razziżmu u fisser kif huwa importanti li pari passu mal-proċess tal-integrazzjoni niġġielduh. Wara li segwa b'attenzjoni u b'apprezzament il-Prim Ministru Joseph Muscat poġġa l-fjuri f'riġel il-monument tal-Assedju l-Kbir u wara segwew awtoritajiet oħra. Biex hekk intemmet attività maħsuba li tfakkar, iżda li servit ukoll biex tispira dwar x'pajjiż irridu ngħixu fih.